Il-laqa politika tal-Partit Nazzjonalista il-ħadd saret fawtex. F'din il-laqa politika l-Prim Ministru Lorenz Gonzi għalli ma jistax jifhem lil min jgħid li hawn inċertezza fil-pajjiż. Issa bdew bl-argument tal-inċertezza. Issa bdew beda l-argument isma' ejja għamlu l-elezzjoni malaj għax hawn inċertezza. U jiena ndur fuq u ngħidu isma' stenna daqsxejn, inċertezza? X'inċertezza hi? Qal ukoll li l-inċertezza qed tinħoloq minn Joseph Muscat. Inċertezza kollha li qed jipprova jiżra Muscat u li qed iġiba bidejh. Skont il-Prim Ministru Lorenz Gonzi, l-unika ċertezza hija li bħalissa elezzjoni bikrija mhijiex fl-interess tal-pajjiż. L-uniku ħaġa ċerta hi li fiċ-ċirkostanzi ta' bħalissa mhuwiex fl-interess tal-pajjiż li jkun hemm elezzjoni bikrija. Waqt il-laqa politika fawdex, Lorenz Gonzi ftaħar fuq dawk li sejjaħ bħala ċertifikat wieħed wara l-ieħor li qed jikseb pajjiżna bit-tmexxija tiegħu. Ċertifikat fl-edukazzjoni. Għaddejna neħdej l-iskola ġdida ġewwa Rabat u waqafna hemmhekk bit-traffiku waqafna ġiex minuti u ħaristla ġenba jien u kelli l-kejt ħdejja u għattila din skola ġdida li l-gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista. U ieħor anke fil-qasam tas-saħħa. Kal sptar ġdid f'Jamant li jagħti l-aqwa servizz. Skont Lorenz Gonzi, pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba. Għamlu kuraġġ għax pajjiżna miexi l-qudiem. Tant li nhar it-tnejn waqt il-laqgħa tal-Unjoni Ewropea ħassu onorat bix-xogħol tal-Gvern immexxi minnu. Nhar it-tnejn li għaddew jiena kont Brussels għall-laqgħa għall-summit tal-Prim Ministri Presidenti tal-Ewropa u meta tara aħna x'qed jirnexxilna nagħmlu u tara pajjiżi oħrajn tuħu pjaċir li. Skont Lorenz Gonzi, prova ta' kemm mhux marbut ma' siġġu tal-poter u għal-fatt li talab lill-Kunsilliera Nazzjonalisti biex jerġgħu jikkonfermaw kap tal-Partit Nazzjonalista. Illi meta ngħid li maħniex marbutin mas-siġġu tal-poter imma marbutin mal-fiduċja tal-poplu, l-iktar mod b'saħħtu li stajt nurikom li vera nemmnu da huwa li jien bħala kap tal-partit indur fuq il-Kunsilliera u ngħid jien minix marbut ma tas-siġġu tal-poter. Gburi bih. Minkejja li jaf li ħadd mhu ser jkun qed jikkontesta, fi kliem Lorenz Gonzi dan huwa l-unika mezz biex tineleb l-instabilità fil-Gvern. Wara li ftit aktar minn ġimgħa ilu tilef il-maġġoranza fil-Parlament, għall-Prim Ministru l-unika ħaġa importanti issa saret il-fiduċja tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. Kontestanti oħrajn u ma jkunx hemm kontestanti oħrajn. Il-punt kardinali huwa da. Il-fiduċa li jien nixtieq hija fiduċa li tiġi mill-Kunsilliera tagħna